Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li f'dan iż-żmien ta' sfida pajjiżna għandu bżonn lill-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech qal dan waqt attività politika ta' kull nhar ta' ħadd f'diskors mimli qajjat u negattività, karatteristiċi li saru ewlenin f'kull diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan il-pajjiż illum għandu bżonn lill-Partit Nazzjonalista. Qal li dak li sar f'Malta huwa bil-ħila tal-Partit Nazzjonalista. Uħarsu madwarkom. Araw x'inhuma r-riżultati. Dan kollu illi qed naraw sar bil-ħila tal-Partit Nazzjonalista. Minkejja l-slogan Paġna ġdida għal pajjiżna fl-isfond, Bernard Grech mar lura fi żmien u qal li l-Partit Nazzjonalista ma jistħix bil-passat tiegħu. Dan minkejja li fi żmien Gvern Nazzjonalista pajjiżna spiċċa bi proċedura ta' deficit eċċessiv bidjun kbar iservu ta' mażra mal-ekonomija u l-familji Maltin u Għawċin. Aħna ma nistħux mill-passat. Anzi, aħna gburin bil-passat. Konxju tal-fatt li esponenti ewlenin bħal Jason Azzopardi, David Kaza u Roberta Mezzola għamlu ħsara kemm felħu l pajjiżna barra minn Malta, issa Bernard Grech irid imur mal-gvern barra minn xtutna. B'mod konkret qegħdin ngħinu lill-gvern biex kull fejn irid immorru miegħu anki barra minn xtutna biex nitkellmu ħalli nuru li dal-pajjiż nistgħu nimxu l-qudiem. Intant id-dadija negattiva ta' Grech tul id-diskors ma waqfitx. Konna niżlin l-isfel u bqajna niżlin l-isfel. Qal ukoll li gvern laburista li ġab lil Malta minn ta' quddiem fid-dinja kollha fil-ġlida kontra l-pandemija ejja u l-Partit Nazzjonalista għandu soluzzjonijiet. Dan huwa gvern illi huwa mingħajr viżjoni. Din hija r-realtà. Gvern illi qajja. Sfortunatament qegħdin nirrealizzaw illi issa għandna konferma anki li dal-gvern huwa gvern li tilef ir-ruħ soċjali wkoll. Għaliex iva, aħna għandna is-soluzzjonijiet. Mbagħad hu li kien qal li jistħi jgħid li hu Malti li l-Prim Ministru talbu jkun inqas gburi. Jiena nitolbok, kun inqas gburi. Bernard Grech kritika anki l-miżuri bilanċjati li ħabbar il-Prim Ministru għal-frar biex pajjiżna jibqa' jrażżan l-imxija. Iżda ftit wara dar mar-riħ bħal pinnur. L-għada ħarġu regoli illi il-propju il-restoranti tagħna kerfju sa 11 ta' filgħaxija. Jekk ħajamel miżura u din il-miżura aħna naqblu magħha. Bernard Grech qal ukoll il-Kumitati u l-Ferat tal-Partit Nazzjonalista qegħdin jiltaqgħu u jħabbtu l-idejat. Dikjarazzjoni li tikkuntrasta ferm mal-kriżi li kellu l-istess partit fl-aħħar jiem fejn diversi kandidati għal elezzjonijiet tal-Kumitati Sezzjonali irriżenjaw wara manuvri biex jitilgħu ta' Bernard Grech. Riżenji li saħansitra kiteb fuqhom l-eks kap Adrian Delija il-ġimgħa filgħaxija hekk kif għadda messaġġ qiebes li tmexxija preżenti għal mod ta' kif ġew trattati ċertu nazzjonalisti. Dan huwa partit li għandu diversi għaqdiet fih, diversi gruppi, diversi komitati, diversi ferat, diversi persuni kapaċi li qegħdin jiltaqgħu. Imbagħad Bernard Grech irringrazzja wkoll il-ħaddiema tal-istazzjon tiegħu għaliex mingħajrhom ma jkunx jista' jidher. Mingħajrhom la nistema' nitkellem, la nista' nidher.